Jibdew jittieħdu l-ewwel passi biex is-settur tal-ħaddiema li jażlu li jaħdmu mid-dar magħrufa l-aktar bħala home workers jibda jiġi regolarizzat u jinqatgħu kull xorta ta' abbużi li jistgħu qed ibatu minnhom dawn il-ħaddiema. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministri Elena Dalli, Michael Falzon u Evarist Bartolo tħabbru l-ewwel passi biex dan is-settur jibda jitħaddem b'mod aktar ġust. Fost l-ewwel miżuri li ser jittieħdu hemm li l-liġi Maltija tibda tara fit-terminu ta' home workers. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega l-bidla li se sseħħ fil-liġi dwar is-sigurtà soċjali. Li jistgħu jażlu li ma jħallsux bolla fuq l-ammont ta' nofs il-minimum wage, nerġa' ngħid jistgħu jażlu għax min jixtieq iħallas il-bolla għal skopijiet li għadha pitata jrid pensjoni allura jista' jagħmilha u li se jkun hemm ukoll inċentiv ieħor ukoll huwa li l-ewwel income sal-ewwel 3122 euro li huwa 35% tal-minimum wage ma jitqis mal-income meta wieħed jiġi biex jieħu il-benefiċċji soċjali dovuti lilu. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli sostniet li fil-preżent hemm diversi anomaliji dwar dan it-tip ta' xogħol li l-Gvern qed jindirizza. Biċċa kienu qishom qegħdin jaqgħu taħt il-liġi tax-xogħol bħala imma essaċ ma kienx allura kienu qegħdin iħallsu ċertu kontribuzzjonijiet meta fil-fatt huma ma kinux jaqgħu taħt dik il-kategorija ta' li inti impjegat kif nafu kif tkun impjegat mod ġenerali. Il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolo qal li l-Gvern impenjat li jkompli jaġġorna l-liġijiet dwar ix-xogħol dan għax kull ma jmur qed jinħolqu setturi u tipi differenti ta' xogħol. Il-liġijiet tagħna u r-regolamenti tagħna għadhom ma ġewx adattati u aġġornati biex jieħdu ħsieb li ikollhom il-protezzjoni soċjali. Aħna rridu li ikollna tkabbir ekonomiku, rridu li jkun hawn ħolqien tax-xogħol, imma mal-ħolqien tal-ġid u mal-ħolqien tax-xogħol irridu li jkun hemm il-ġustizzja soċjali u jkun hemm il-ħarsien tal-ħaddiema. U allura fi żmien li ġej se nkomplu nieħdu passi oħra biex il-ħaddiema ikunu mħarsa.